Min Jannar sa Lulju ta' din is-sena, aktar minn 1660 persuna għamlu użu mis-servizzi ta' saħħa mentali fil-komunità offruti f'sitt ċentri ta' riabilitazzjoni madwar Malta li qegħdin f'Raħal Ġdid, fiż-Żejtun, f'Ħalqurmi, f'Bormla, fil-Furjana u fl-Imtarfa. F'dawn iċ-ċentri jiġu offruti sessjonijiet individwali u forma ta' gruppi minn occupational therapists jew care workers li jgħinu persuni bi sfidi mentali u jigwidawhom biex ikunu indipendenti. Fiċ-ċentru ta' Raħal Ġdid iltqajna mal-occupational therapist Stacey De Bono li spjegat kif min jagħmel użu mis-servizzi isirlu assessjar biex ikunu magħrufa l-abiltajiet tiegħu u l-għanijiet li jrid jilħaq. Biex intik daqsxejn eżempju, ċertu għanijiet ikunu li wieħed insib impjieg li juża trasport pubbliku b'mod indipendenti, eżempju. Bażikament li jkun iktar indipendenti, anke fl-affarijiet tad-dar, eżempju, li wieħed jitgħallem isajjar. Tkellimna wkoll ma' Paul Buħaġar, missier żagħżugħ bl-awtiżmu u bl-ADHD li ħass li ibnu kellu bżonn aktar indipendenza. Dik xi ħaġa li dejjem rrid inrawmu li jkun indipendenti. Allura rajt illi la darba daw is-servizz irsaqt hawnhekk u biex jgħinuh iktar għall-indipendenza. Għax wara kollox daw quddiem m'iniex etern irdi jaqtfu wkoll għal rashom ukoll. Is-sessjonijiet isiru darba f'ġimgħa u dejjem mal-istess professjonist biex anki tinbena relazzjoni ta' fiduċja bejn l-individwi. Paul jgħid li permezz ta' dawn is-sessjonijiet ibnu qed jiżviluppa ħiliet li mhux biss qed jgħinuh fl-immedjat imma jservu tul ħajtu kollha. Affarijiet bħal self-care li hija importanti għax huma ħafna drabi ma jagħtux każ id-dera tagħhom, money management, saw jitfarfar ovvjament għandu bżonn anke jagħmel użu mill-finanzi. Ibn Paul kellu wkoll problemi fir-relazzjonijiet, speċjalment fil-mod ta' kif kien iħares lejn is-sess oppost. Rajna kambjament ukoll kemm il-fatt kif irrelata magħna u mal-familja u anke ma' sħabu anke speċjalment ma' sess differenti li huwa importanti għal-ħajja tiegħu l-qudiem. Il-professjonisti li joffru dawn is-servizzi jaħdmu ma' persuni oħra fil-qasam tas-saħħa mentali u entitajiet fil-komunità bħal parroċċi, kunsilli lokali u għaqdiet mhux governattivi. Il-professjonisti tas-saħħa mentali li jaħdmu fil-servizz pubbliku jistgħu jagħmlu ir-referral, però ovvjament il-service users jistgħu irresqu ix-xewqa tagħhom li jibbenefikaw minn dan is-servizz. Paul ħeġġeġ lil ġenituri bħalu li għandhom tfal bi sfidi mentali biex jersqu l-qudiem u jieħdu dan is-servizz bla ħlas. Meta niltaqa' ma' ġenituri li għandhom u li għandhom ukoll bħal tiegħi, nissuġġerilhom kemm huwa importanti li jibbenefikaw minn dawn is-servizzi li ħafna drabi għandna ħafna minnhom, imma mhux kulħadd jagħmel użu minn dawn is-servizzi. Ċertament maħabba l-fatt il-progress qed nara fit-tifel, ċertament illi nissuġġerixxi u nirrikmandhom.